dan l-aġir jitlob għar-riżenja tal-Prim-Ministru. Hekk saħ il-lettur fl-Università ta' Malta George Vital Zammit wara li Robert Abela ammetta li kien kellem lil Marvin Gerty dwar it-taxxa ta' Bernard Grech. Dinja cause for resignation. F'diskussjoni waqt il-programm Net Live fuq Net Television, Zammit għajjem punt dwar membri tal-gvern li jidru li jnislu dubju fuq il-level ta' ħajja li qed jgħixu. Fil-kamp laburista għandna nies illi huma definitely living beyond their means. Ibda minnu stess. Jiġri il-Prim-Ministru jiġi darbajtina rendi kont ta' kif il-karriera tiegħu professjonistika, legali, politika waslitu biex għandu l-mezzi li għandu l-lum. Il-Prim-Ministru jrid jagħti rendi kont li għadu qatt ma taħ illum u l-Prim-Ministru. Tul dan il-programm li b'mod esklusiv ħareġ l-aħbar tal-ammissjoni tal-Prim-Ministru tkellmet ukoll Silvana De Bono, l-editor in chief ta' Newsbook, illi staqsiet jekk Robert Abela ħassx l-istess dover li ħass din id-darba fil-konfront ta' persuni oħra. Dik l-informazzjoni li nirċevejt għamilt id-dmir li kelli nagħmel u għaddejta lil Marvin Gerty. Ministru, he's owning the narrative. Mhux qed jipprovajt probabbilment ma jistax. Jgħid illi mhux jien jew b'xi skużant. Però qed jgħid jien informajtu għax sirt naf u għaddejtlu l-informazzjoni bħala ċittadin doverus. Meta kien hemm informazzjonijiet oħra, tipo per eżempju rivelazzjonijiet illi ħerġin fuq Rozien Kutajjar, l-informazzjonijiet illi kien hemm fuq anke fuq WhatsApp messages, affarijiet hekk fuq dawk x'passi ħa, għax fuq di ħass id-dover, fuq affarijiet oħra ħassu d-dover. Min-naħa tiegħu l-avukat Edward De Bono qabbel dak li ġie żvelat fl-aħħar 24 siegħa mal-iskandlu ta' Watergate fir-Renju Unit. Għax ma nippretendix f'pajjiż demokratiku li jemmen fl-istituzzjonijiet Prim Ministru għandu jikkomunika tramite il-mobile mal-kap tat-taxxi interni u jakkuża il-kap tal-Oppożizzjoni b'xi ħaġa li huwa sema. Dan huwa fih innifsu ħażin. Qed jipprova jkisser il-kap tal-Oppożizzjoni b'mhux b'mod leġittimu ta' dibattitu ta' idejat, imma billi jipprova joħloqlu pressjonijiet mhux mistħoqqa minn istituzzjonijiet oħra tal-Istat li suppost huma indipendenti. Kristina Majra għal Net News.